Waqt konferenza fl-okkażjoni tal-20 anniversarju mit-twaqqif tal-Awtorità dwar is-saħħa u s-sigurtà fuq il-post tax-xogħol intqal kif Malta qed tikseb riżultati pożittivi relatati ma' inċidenti fuq il-post tax-xogħol minħabba l-kultura ta' għarfien u t-tixrid ta' informazzjoni li tajn tipprevjeni l-inċidenti. Dan saħansitra ntqal mill-Viċi Direttur Ġenerali tal-Kummissjoni Ewropea Stefan Olsen. Malta has fewer accidents, has a real culture of dialogue and prevention, which then, according to a number of indicators, means that Malta is doing very, very well. Minnaħa tiegħu il-Kap Eżekuttiv tal-OHSA, Dr. Mark Gawci, tkellem dwar kif ir-riżultati tajbin huma frott l-għarfien li l-awtorità qed toħloq. Huwa spjega li l-awtorità tassigura wkoll li tinforma kemm lil ħaddiema u anke lil min iħaddem filwaqt li tagħti importanza lill-edukazzjoni u l-infurzar. Preżenti għal din il-konferenza, il-Ministru għax-Xogħlijiet Pubbliċi u l-Ippjanar Stefan Zrinzozzo Pardi spjega kif l-awtorità flimkien mal-stakeholders qed jaħdmu sabiex isaħħu il-kultura tas-sigurtà fuq il-post tax-xogħol. Fl-20 sena li għaddew inkiseb ħafna, sar ħafna xogħol. Immissa wasal iż-żmien li nkomplu nżidu dak ix-xogħol u naraw il-bidliet li għandna bżonn biex nassiguraw aktar saħħa u sigurtà fuq kull post tax-xogħol. Irridu naraw li f'pajjiżna din il-kultura tkun aktar b'saħħitha u nħares il-qudiem biex ikollna awtorità aktar dinamika, awtorità li tkompli iżżid fuq il-kisbiet li diġà għamlet. Zrinzozzo Pardi tem jgħid li l-Gvern se jibqa' jappoġġja l-awtorità biex tkompli tagħti aktar informazzjoni u tadatta ruħha biex il-ħidma tagħha tibqa' effettiva. Din il-konferenza kienet indirizzata minn diversi kelliema kemm Maltin kif ukoll barranin.